ma tistax tiddeċidi waħdek, hemm il-poplu jiddeċidi u sejjaħ elezzjoni ġewwa il-Gargur u jkun il-poplu tal-Gargur li jiddeċidi jekk Helen Gauci għandix tkun is-sindku. Din id-dikjarazzjoni li għamel kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt ir-rally li sar fil-Gargur fejn diversi residenti ħonqu t-toroq fiċ-ċentru ta' dan ir-raħal u wieġbu għas-sejħa li għamel il-Partit Nazzjonalista. Fid-diskors li wassal Bernard Grech saħaq illi huma n-nies li qed jgħidu le għall-arroganza tal-Labor dan wara li seraq il-Kunsill Lokali tal-Gargur. Ftit tal-ġranet ilu wetta kolb ta' stat kontra l-għażla tal-Arawrin. Għalhekk qegħdinaw illum. Qegħdinaw għaliex nemnu f'dik ir-rieda tar-residenti. Ir-residenti huma supremi u kulħadd kellu ibaxxi rasu għar-rieda tagħhom. Għalek edinaw biex nuru li le mhux aċċettabbli dak li ġara hawnhekk fir-raħa tal-Gargur. Ma jirrispettax is-67% maġġoranza, mela kemm se jirrispetta il-50% wieħed illi tgħid il-Kostituzzjoni f'elezzjoni ġenerali. Fuq dan qegħdin nitkellmu l-aħwa. Din hija t-teddida illi għandna qudiemna qumu u tkellmu. Ħadd ma jista' imissilna il-prinċipju sagru tad-demokrazija. F'Ġunju li għadda n-nies tal-Gargur ivvutaw b'maġġoranza qawwija biex jeleġġu kunsill lokali mmexxi mill-Partit Nazzjonalista u għal sindku tal-Partit Nazzjonalista. F'dik l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista kiseb 62.3% tal-voti, waqt li l-Labor ġab biss 37.7%. Imma f'manuvra antidemokratika orkestrata minn Robert Abela bil-barka tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista b'vot ta' sfiduċja fis-sindku eletta Helen Gauci li kien motivat politikament, il-Labor ġieqa u jqum mill-vot tal-Arawrin u qed imur kontra r-rieda tal-maġġoranza biex jikmanda u. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech fakkar ukoll kif il-Gvern qed jinjora temi ta' importanza bħal riforma sħiħa li jeħtieġ issir fil-Kostituzzjoni, il-każ xokkanti ta' Ronald Mizzi, l-akkużi serji li qed jiffaċċja l-MP Daniel Attard u l-pressjoni kbira tal-għoli tal-ħajja fuq il-familji. U x'għamel Robert Abela quddiem il-problemi li qed jolqtu lilek? X'għamel quddiem il-problema tal-għoli tal-ħajja li qed tolqot lil kull wieħed u kull waħda minna? Ma għamel xejn għax minflok fost affarijiet oħra biex jipproteġi l-pożizzjoni tiegħu kien moħħu biex jisraq il-Kunsill Lokali. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu soluzzjonijiet biex jgħin lin-nies u għalih il-politika mhix sempliċi logħba.